Fil-jiem li ġejjin id-Direttorat ta' Toroq u Infrastruttura ta' Transport Malta sebda xogħlijiet infrastrutturali fit-triq tal-Barrani, triq li minnha jgħaddi bosta traffiku minn u lejn in-nofsinhar ta' Malta. Ix-xogħlijiet li se jsiru mistennija jnaqsu l-konġestjoni ta' traffiku fil-junction li taqgħad tal-Barrani ma' triq Ħaltarxien id-daħla ewlenija l-Gudja u Ħalaxa. Fix-xogħol li għaddew il-perit tal-awtorità faslu disin ġdid għat-toroq li jaqdu triq tal-Barrani ma' triq Ħaltarxien lejn Ħalaxa, il-Gudja u l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Id-disin ġdid jinkludi żewġ karreġġjati ta' bypass ġodda. L-ewwel waħda se tkun mal-ġemm ta' triq tal-Barrani meta tkun qed issuq mid-direzzjoni ta' Bir id-Deheb, bekk tkun tista' ddur lejn il-Gudja mingħajr ma tieqaf tistenna traffic lights li kkontrollaw il-vetturi f'din il-junction. Dan fil-waqt li t-tieni bypass se ssir minn triq Ħaltarxien mill-Gudja jew Ħalaxa biex bekk il-vetturi jkunu jistgħu jibqgħu ħerġin għal triq tal-Barrani fid-direzzjoni ta' Santa Lucija mingħajr ma jistennew it-traffic lights. Intant wara numru ta' studji dwar l-andament ta' traffiku f'tal-Barrani, Transport Malta programmat miġdid ħinijiet ta' meta jqilbu l-kuluri ta' traffic lights li hemm f'din it-triq li jieħduk lejn postijiet differenti bħal Ħaltarxien u Ħalaxa fost l-oħrajn. Permezz tal-programmar ġdid ta' traffic lights, it-traffiku se jitħaffef u mistenni li jonqos sew il-ħin tal-karozzi wieqfa minħabba fihom.